Kap 16. Dawn il-ħwejjeġ għattomkom biex ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi, mhux biss. Imma tasal is-sija, meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Dan jagħmluh għax la għarfu lill-missier u lanqas lili. Imma da kollu għedtulkom biex meta tasal is-sija li jagħmlulkom dan, tiftakru li jien għedtulkom. Dan mettulkomx mill-bidu, għaliex kont għadni magħkom. Issa sejjer għand dak li batni. U ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma x'għattilkom dan, qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jien ammur, għaliex jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom. Imma jekk immur, nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub filli huma ma jemnux fija. Il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier u intom m'intomx se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa kundannat. Baqala ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma lissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu, l-Ispirtu tal-verità, wassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. Hu jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi. Għalhekk qatt li jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxipli tiegħu bdew jgħidu bejniethom, x'ifisser dan li qiegħed jgħid, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni u li jiena sejjer għand il-missier. Għalhekk qalu, x'inhu dan il-ftit ieħor illi hu qiegħed jgħid, ma nafux x'jrid jgħid. Ġesù għaraf li xtaqu jistaqsuh. Għalhekk qalilhom, qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak illi għadt, ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Tassew ngħidilkom, intom għad tibku tinnu, iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara, meta tkun se tielet tħossha mdejqa, għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija, ma tiftakarx iżjed fl-uġigħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma tnerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan għadtulkom bit-tixbeħat. Għad tasal sija, meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbeħat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Ħriġt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Id-dixxipli tiegħu qalulu, ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbieħa ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandek bżonn li wieħed jistaqsik.
Għalhekk aħna nemmnu li int ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu. Temnu issa? Ara. Għad tiġi siegħa u ġa waslet. Meta tixterdu kull wieħed lejn daru u li tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ għadtomkom ħalli bija jkollkom is-sliem. Fid-dinja dbatu jkollkom. Iżda għamlu l-qalb. Jiena irbaħt id-dinja.